Nhar it-tnejn se jitnieda Reġistru Nazzjonali tal-Mart Rari, reġistru bid-dettalji ta' persuni f'pajjiżna li jbatu minn dan il-mart. F'konferenza dwar Mart Rari s-Segretarju Parlamentari Chris Fern innota kif dan ir-reġistru se jkun għodda importanti ħafna fir-riċerka tal-Mart Rari anke għaliex joffri l-opportunità li jitqabbel ma' figuri u dettalji lil hinn minn xtutna. Huwa maħsub li f'pajjiżna hawn bejn 25 u 27 elf persuna li jbatu minn Mart Rari, però teżisti biss informazzjoni dwar 2235. Fern sostna li x-xewqa hi li f'pajjiżna naslu għal mediċina personalizzata għaliex il-każ ta' kull persuna f'dawn il-każi ikun differenti. F'din il-konferenza f'serje ta' preżentazzjonijiet osrajna tat informazzjoni dwar riċerki u xogħol li qed iseħħ dwar Mart Rari, fosthom dwar il-Malta Biobank, ir-Reġistru Nazzjonali tal-Mart Rari, l-Hemoglobina, Mart tal-Motoneuroni, kanċer kolorettali, il-Malta Human Genome Project, Mart fil-kliwi fit-tfal, il-potenzjal ta' teknoloġija ta' Next Generation Sequencing u oħrajn. Indirizzat il-konferenza wkoll iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold Michel Muscat li tenniet li riċerka importanti preżentata timliha kuraġġ. Spjegat kif bosta pazjenti ta' Mart Rari ħossuhom iżolati fl-esperjenza tagħhom xi ħaġa li però qed tkun miġġielda bit-twaqqif tal-Alleanza Nazzjonali għal Mart Rari, inizjattiva li se tagħti l-appoġġ meħtieġ. Muscat għamlet referenza wkoll għall preżentazzjoni ta' awards tal-Eurordis fi Brussell li fiha kienet magħżula bħala co-chair. Eurordis hija organizzazzjoni Ewropea għal Mart Rari u f'din l-okkażjoni fakret il-jum iddedikat għal Mart Rari kif ukoll biex tqajjem iktar għarfien dwar Mart Rari u tippremja lil min b'xi mod ikkontribwixxa f'dan il-qasam. U allura għandna bħala Malta llum qegħdin kburin ħafna li qegħdin niċċerjaw din il-konferenza u qegħdin ukoll hawnhekk nagħtu l-almu tagħna biex nirrappreżentaw il dawk in-nies ġewwa Malta li Malta pajjiż żgħir. Meta jkollok marda rari, inti ħatkun aktar waħdek. Intant fi Brussell Michel Muscat kellha wkoll impenji brabta ma' ħidmieta fil-qasam tal-awtiżmu fejn flaqat ma' assoċjazzjonijiet li jaħdmu f'dan il-qasam qasmet l-esperjenza tal-ġenituri f'pajjiżna u tkellmet dwar kollaborazzjoni li jista' jkun hemm bejn organizzazzjonijiet differenti.